Il-Gvern alloka 300,000 euro fl-iskema Art Scholarship bil-għan li jinvesti fiż-żgħażagħ li huma entiżi fl-arti fosthom sfin, mużika, arkitettura, arti viżiva, moda, films kif ukoll kitba kreattiva. Dan ġie żvelat mill-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo fejn spjega kif l-iżvilupp artistiku huwa importanti għax iservi ta' formazzjoni għal karattru ta' kull individwu. U għatenna li minkejja li din l-iskema tnediet fl-2010, il-Gvern ħass li din id-darba l-allokazzjoni għandha tiżdied b'50,000 euro. Din l-iskema hija mmirata għal studenti minn 11-il sena l fuq, fejn ser ikollhom l-opportunità li jidħlu kemm f'korsijiet akademiċi kif ukoll dawk vokazzjonali. Liema korsijiet jistgħu jkunu fuq bażi full-time kif ukoll part-time. Apparti minn hekk, żgħażagħ li jkunu qegħdin fuq programm ta' taħriġ kif ukoll dawk li jażlu kors ta' distance learning huma wkoll eliġibbli sabiex japplikaw ta' din l-iskema. Dawn l-scholarships japplikaw mhux biss għal Malta imma wkoll għal dawk li lin minn xtutna. Għaldaqstant, kull min jażel li jistudja barra minn Malta, il-Gvern mhux biss ser ikun qed ikopri l-miżati tal-istudju, imma ser jagħti wkoll stipendju ħalli bekk itaffi ftit mill-ispejjeż li jkollu ta' kuljum l-istudent. Tkellimna ma' Silvana Karwana li hija l-amministratur ta' dawn il-boros ta' studju dwar din l-iskema li għadha kif fetħet u li ser tibqa' miftuħa sax-xahar id-dieħel. Nippromuovu iktar din il-linja ta' arti espressiva kemm fil-fatt hija maqtuwa minn ma l-iskemi l-oħrajn biex intuha iżjed importanza biex barra li jitalmu għaw Malta jkunu jistgħu jitalmu barra minn Malta u jkomplu jżidu u jtejbu l-ħiliet tagħhom. Il-Ministru Bartolo semma kif sa issa il-Gvern alloka aktar minn 2 miljun euro għal dawn il-boros ta' studju li minnhom ibbenefikaw aktar minn 120 student fuq diversi livelli li jinkludu baċellerat, masters kif ukoll PhD.